Il-Prim Ministru ħalla lil Chris Fern waħdu, mdawwar b'dubju u domandi serji dwar dak li verament seħ rigward li t-leminija tiegħu Carmen Chantar. Matul l-intervista tal-ħadd filgħodu Roberta Bela ma wieġeb għall-ebda mistoqsija illi l-poplu qed jistaqsi fosthom dwar il-misteru ta' Carmen Chantar u kif hi qabdet u daħlet lura fit-tmexxija tal-FMS. Għal-pattakki partiġani wieħed wara li ieħor Bela għażel li b'mod assolut jinjora għal kollox anke l-kriżi fil-provvista tal-elettriku, kriżi illi ħallit diversi ċittadini affaċċjaw sfidi mingħajr ebda preċedent. Buħud waqt dan kollu saħansitra spiċċaw tilfu ħajjithom. Minkejja l-appelli kontinwi, Bela għal darb'oħra ma semma bl-ebda mod x'kumpens se jkun qed jagħti l-Gvern lill-familji Maltin u Awċin dejjem jekk effettivament se jkun qed joħroġ xi tip ta' kumpens. Minkejja illi kull min tisma' jgħidlek illi qed jiġba f'pajjiż fgat mimli ansjetà u tensjoni bil-infrastruttura ta' Malta Għawdex mhux qiegħda tlaħħaq taħt il-pressjoni kemm is-settur tas-saħħa kif ukoll traffiku kontinwu sens ta' żdingar f'diversi toroq Maltin u Awċin, Bela injora għal kollox anke dan it-ħassib. Meta l-appelli tal-MHRA kienu ċari anke fejn jidħol il-bżonn ta' azzjoni mill-Gvern ta' Bela brabta mal-industrija tal-bini. Għaliex diversi turisti qed jiddeskrivu lil pajjiżna bħala sit wieħed ta' kostruzzjoni b'reviews juru illi ma jridux jiġu lura lejn pajjiżna u minkejja dan qabel qed jisħaq li l-affarijiet sejrin tajjeb. Il-Prim Ministru ma ta' lanqas ebda soluzzjoni fuq l-inflazzjoni, iż-żieda eżorbitanti fil-prezzijiet ebda soluzzjonijiet konkreti dwar Għawdex. Iżda minn hekk, ebda kelma mlisna dwar il-kriżi li qed taħkem lill-Partit Laburista għal fatt illi il-Ministru Clyde Caruana nqabad jikdeb darbtejn dwar il-paga tal-Kap Eżekuttiv tal-Air Malta. Kif wara li Caruana qal illi ma jdaħħalx paga ħareġ illi David Kurmi dawwar €250,000 fis-sena. Nam fil-waqt illi minkejja l-appelli fih dan il-Partit Laburista minn messaġġieri ewlenin tal-Labor Roberta Bela injora l-kollox li l-Rozjen Kutajjar bil-qasma u l-firda fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tkompli żżid il-paniku għala Bela u l-kitchen cabinet tiegħu. Iżda minn hekk, il-Prim Ministru għażel li jħalli lil ta' madwar waħedhom, iżolati, ebda mistoqsija mwieġba dwar id-Deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Ebda ċaħda illi l-eks mexxej Laburista Joseph Muscat jipprova jħammeġ isem Fern, ebda ċaħda illi hemm aktar minn persuna waħda fit-tmexxija tal-Air Malta illi qed idawru aktar minn €100,000 fis-sena. Ebda ċaħda illi il-forzi ta' dlamijiet msemmija b'mod ripetut Carmen Chantar ġejjin mill-kamp Laburista. Bil-misteri u d-domandi ikomplu jiżdiedu.